fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Insellmilkom il-ġurnata tajba lilkom u dawk li qegħdin jarawna u jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Ħuti, sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija, nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom. Min-naħa tiegħi se noffri il-quddiesa għall-erbieħ ta' Grezzju Biġeni u Ċali Kutajjar. Illum hija ġurnata ferjali, qegħdin fi żmien ta' matul is-sena, dawn dettalji tal-liturġija sewwa li wieħed ikun jitgħallimhom. U llum huwa 19 u l-erba' ġurnata ta' devozzjoni lejn San Giuseppe. Meta 19 jaħbad l-erba' San Giuseppe jagħti grazzi speċjali. U għalhekk se nagħmlu l-quddiesa għad onur u glorja ta' dan il-missier ta' Ġesu ir-raġel ta' Marija, San Giuseppe. Nitolbu għalhekk flimkien. Inti triq li twassalna għalant Alla il-missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla li tista' kollox, Inta fdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien fidil ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħal kollox. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara 40 jum, Noè fetaħ it-tieqa tal-arka li kien għamel u telaq ċawlun u dan ħareġ u baqa' sejjer ġej u sejjer sakemm nixef l-ilma minn fuq l-art. U Noè bagħat il-ħamiema minn ħdejh biex jara jekk naqax l-ilma minn fuq wiċċ l-art. U l-ħamiema ma sabitx fejn tisserraħ riġlejja u reġgħet lura għal għandu fl-arka għax l-ilma kien għadu fuq wiċċ l-art kollha. U Noè ħareġ idu u qabada u daħħalha miegħu fl-arka. U stenna 7 ijiem oħra u reġa' bagħat il-ħamiema mill-arka. U l-ħamiema reġgħet lura fil-għaxija b'werqa friska ta' żebbuġ f'munqara. U Noè intebaħ li l-ilbijiet kienu naqsu minn fuq wiċċ l-art. U stenna 7 ijiem oħra u bagħat il-ħamiema u din ma reġgħetx lura għandu. Fis-sena 601 fl-ewwel xahar, fl-ewwel jum tax-xahar, nixef għal kollox l-ilma minn fuq wiċċ l-art. U Noè bexxaqlatu tal-arka u ħares u ra li l-wiċċ l-art kien niexef. U Noè bena altar lil mulej u ħa minn kull annimal safi u mit-tajr safi u offra sakrifiċċju tal-ħruq fuq l-altar. U l-mulej xam ir-riħa ħelwa u oġbitu. U l-mulej qal f'qalbu: ma nerġax iżjed nisħet l-art minħabba l-bniedem għax qalb l-bniedem miġbuda għal ħażen sa minn xkulitu. U ma nerġax iżjed naħbad għal ħlejja ħajjin kollha bħalma għamilt. Sakemm iddum l-art, żrieħ u ħsad, bart u omma, sajf u xitwa, lejl u nar ma jonqsu qatt. Il-kelma tal-mulej. Lilek mulej noffri sakrifiċċju tarat il-ħajr. X'inrott lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi? Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ lilek mulej noffri sakrifiċċji tarat il-ħajr. Intemm il-mulej il-wedit tiegħu quddiem il-poplu tiegħu kollu. Għażiża f'għajnejn il-mulej
il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Lilek mulej nofri sakrifiċċji tarat il-ħajr. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollu. Fil-ftieħi tad-dar tal-mulej ġo nofsok Ġerusalemm. Lilek mulej nofri sakrifiċċji tarat il-ħajr. Alleluja. Il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu idaw lilkom għajnejkom u qalbkom biex tarfu x'inhi it-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli waslu Betsajda u ħadulu qudiemu raġel għama u talbuh imissu. Qabad l-għama minn idu, ħadu barra mir-raħal, beżaqlu f'għajnejh, qiegħed ideh fuqu u staqsih, qiegħed tara xi ħaġa. Dak ħares il fuq u qal qed nara n-nies imma qiegħed narawhom donnom siġar mexjin. Imbagħad raġa' qiegħdlu ideh fuq għajnejh beda jara ċar u kien imfejjaq hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod ukoll. Bagħtu lura lejn daru u qallu qis li ma tgħid xejn meta tmur ir-raħal. Il-kelma tal-mulej. Il-bieraħ fuq l-ewwel lezzjoni ħan nitkellem il-Ġenesi. Smajna bl-istorja tad-Dilluvju, kastik ta' Alla lill-poplu ta' dik iż-żona. 4 ġurnata qal damet niżla x-xita. Issa llum inkomplu mal-bieraħ u wara numru ta' jiem Noe li qiegħed fl-arka u l-familja tiegħu u l-bejjem ġietu il-ħsieb ix-xewqa li jara l-ilma issa x-xita waqfet kemm niżel, nistgħu noħorġu nistgħu. U allura l-ewwel sinjal Noe bat ċawlun għasfur iswed u x'hekk. Bat warajh ħamiema biex jara l-ilma niżil xi żjed. Imma dejn ma sabitx fejn tistrieħ u wara ġurnata irritornat, għalmen għad fadal l-ilma kullimkien. Stenna 7 ijiem oħra u bat ħamiema oħra mill-arka. U dejn irritornat fil-għaxija, għamlet ġurnata irritornat fil-għaxija b'werqa friska, importanti dik il-kelma, b'werqa friska taż-żebbuġ f'munqara. Għalhekk il-ferra taż-żebbuġ hija sinjal tal-paċi. Allura Noe qal ikkonkluda qal mena l-ilma jitbaxxa, bdew jidhru s-siġar, anzi il-ferra friska, mena s-siġar qegħdin jarmu, mena qegħdin noqorbu biex l-ilma jinxef. U stenna 7 ijiem oħra, bagħat ħamiema oħra, u di ma reġgħetx lura, mena sibet fejn tagħmel il-bejta, mena nistgħu inserħu l-arka u noħorġu minnha. U ħareġu u l-familja tiegħu. Issa, hawn l-importanti hawn ġej.
Noe, issa, x'kien ħareġ mill-arka. Ma qalx u iva kollu sew issa nibdew ħajja mill-ġdejt. Iva għalek, imma mhux hekk biss. Derlu sewwa li għandu jirringrazzja lil Alla, jgħidlu grazzi mulej. Allura x'għamel? Bena artal lil mulej u ħamel l-annimali, tjur u offra sakrifiċċju tal-ħruq fuq l-artal. X'jiġifieri sakrifiċċju tal-ħruq bil-ludi hija zebaħ toda. Jiġifieri zebaħ zebħa sakrifiċċju kollu kemm hu biex ngħid grazzi lill-Alla. Mela Noe qed joffri biex jgħidlu grazzi mulej, grazzi. Mela dik one way, il-fuq. Imma interessanti, jisimgħu kemm interessanti. U il-mulej xam ir-riħa ħelwa u oġbitu. Il-laħwina kemm interessanti din l-espressjoni. Issa l-mulej ma jxomx. Il-mulej biex ħajjistenna sewwa il-fwejjaħ tagħna. Imma jiġifieri il-mulej ħa pjaċir. Għax Noe għallu grazzi. Dik it-talma. Irrid min jgħidlu grazzi l-mulej. Xam hekk tfisser ir-riħa ħelwa, woġbitu. U saw ġejja sentenza oħra qawwija u qal ma nerġax iżjed nagħmel dak li għamilt fuq din l-art. Mela ħut il-eżiż, jekk sakrifiċċju ta' annimal offrut lill-Alla b'intenzjoni tajba u offrut lill-Alla minn qalbu, mhux bħalma għamel Kajjin. L-iskrittura tgħidilna dan is-sakrifiċċju oġob lil mulej, oġbu, immela kemm joġob aktar il-mulej is-sakrifiċċju tal-quddiesa li aħna lill-Alla noffrulu mhux le annimal u x'inhu imma lill-ibnu stess. Qabel mġejt kont qed naqra dan il-pass li kiteb wistajjeb il-Papa l-Mejjed Benedittu. Huwa sakrifiċċju radikali mill-qiegħ. Radikal ġej minn radix, eruq. Il-quddiesa hija sakrifiċċju tal-qiegħ tal-pedament li joġob lill-Alla u li permezz tiegħu Alla jberret il-korla tiegħu magħna u jixħed fuqna tant grazzi u tant benefiċċji. Imma l-ħut il-eżiż fija valur u valur kbir quddiesa. U dak il smajna ħanejt sentenza oħra issa jaqbel mas-salm. X'irripetejna aħna lilek mulej noffri sakrifiċċju ta' radd il-ħaj. Li suppost qedni aħna għalkemm uħod minna. Lilek noffri sakrifiċċju ta' radd il-ħaj. Jiġifieri mulej lilek jien ħanejdlek grazzi, jien ħaniġżik ħajr għal dak kollu li kontinwament tagħmel miegħi. U l-ikbar radd il-ħajr ringrazzjament hija kelma Griega issa l-Ewkaristija, Ewħaristo, kelma Ewkaristija ġejja mill-Grek, grazzi,
Ewħaristo. Allura d-diesa ħut il-eżies għandha valur kbir quddiem Alla u għandna nagħmlu kull ma nistgħu biex napprezzaw dan is-sakrifiċċju ta' raddi l-ħajr li lill-Alla l-Missier aħna noffrulu lill-Ibnu f'kull ħin u f'kull mument fil-quddiesa. Inqumu bil-wieqa. Alla ħabbibna miegħu mill-ġdid permezz ta' Kristu biex ngħixu bis-salih, ngħidu salva lill-poplu tiegħek mulej. Mulej inġejt fid-dinja biex tifdija, nitolbuk tgħin lill-Knisja tkompli il-missjoni tiegħek, nitolbu. Mulej int ħadd fuqek id-tbatija tagħna, nitolbok tkun u missier għal tant vittmi tal-firda bejn il-ġenituri tagħhom, nitolbu. Mulej int mitt bl-ħtija eħlisna, nitolbuk mill-preġudizzi u milli nikkundannaw lil ħadd ieħor, nitolbu. Għad il-mistrieħ ta' dejjem il-ħutna l-mejtin li ħallew din id-dinja bis-sinjal tal-fidi, nitolbu. Dawn it-talbit mulej nofru omlok permezz ta' ommok illum qegħdin infakru r-ragbadera tagħha ġolurt u omna Marija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tiba u l-qima qiegħda l-ibnek il-waħdini imwielet minn Marija Verġini, hekk ukoll aħna ikun jistħoq ilna naqduk b'qalb safja fuq l-artal tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li jintajt lill-Verġini Marija bżewġa, il-qaddej fidilu għaqli li jint qed kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu. B'hekk ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fl-ol.
qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħaj, għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej bil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Grezzju Biġeni u Ċarli Kutajjar, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha l-Kastissimu San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Jitqaddes ismek, ikun li trid int kif is-sema, ħobżna ta' kuljum, aħfrinna dnubietna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi d-dnub ta' dinja en jinaħna mistiedina għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej.
Glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu fil-ferħ ta' din it-tifkira li illum qegħdin nagħmlu f'ġieħ San Giuseppe. Tmajtna bulej bl-ikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħu u saħħaħ fina d-doni li kollok tiba joġbok tatina bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Iberikkum Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu is-Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna Tapini, sultana tal-familja, inselmu San Giuseppe. San Giuseppe ta' qalb safja, marru fil-paċi ta' Kristu. Inkantaw strofa mill-innu tal-urt. Ġewwa jdejk kellek kuruna. Ġewwa jdejk kellek kuruna, bżibeċ abjad bħal ħalib. Turina l-inti dejjem fir-Rożarju lax qassi flimkien. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.